Qabel ma nieħdu l-aħħar diskussjoni, qabel ma nieħdu diskussjoni ta' hawnhekk ma' Sigmund illi qed jinsisti li Fly Love MTV għandu jkun hemm il-kantatti l-artisti Maltin. Sigmund, inti qed tinsisti illi ikun hemm artisti mhux hekk Maltin inklużi Fly Love MTV. Issa ħana millek mistoqsija mill-ewwel ċara. Jekk Fly Love MTV ma jiridux l-artisti, x'se nagħmlu? L-ewwel nett Pep naħseb tajb li ngħidu li ma naħsibx li Fly Love MTV ma jiridux. Fil-fatt jekk wieħed jara l-istorja ta' Fly Love MTV minn dubdieta u Malta, li kienet inizjattiva tal-Onorevoli Francis Zammiddi Mek, u fl-ewwel sentejn kien hemm artisti Maltin, jiġifieri l-possibilità teżisti. Kien ikun hemm tliet acts. Eżatt. Issa llum hemm erba' acts u allura qed tkun anke loġistikament l-informazzjoni li għandi loġistikament impossibbli. Però impossibbli hemm xejn. Tajjeb ngħidu l-Ministeru ħareġ jgħid il-lineup jiġi deċiż kompletament mill-Fly Love MTV stess. Mela qed jgħidlek, Fly Love MTV nassumu ma jridux il-Maltin. Inx tagħmel, x'tgħidilhom kundizzjoni? Le, kundizzjoni le, kieku toħroġ dikjerazzjoni mill-MTV li ma jridux, m'hemmx tagħmel. Però jien nemmen li. Tagħmlu xor, tagħmlu, tħallihom. Le, mhux hekk ovvja, mhux qed ngħidu biex iwaqfu Fly Love MTV. Le, mhux ovvja, mhux hekk. Però din hija kwestjoni ta' sempliċement business bejn l-MTV u l-Gvern Malti. Issa kwestjoni kemm inti kapaċi timmassimizza dan il-potenzjal. U kif għadna? Fil-bidu fl-ewwel sentejn. Żomm Sigmund, naf fl-ewwel sentejn qalt kien hemm tliet acts, kien hemm ġifieri meta setgħu daħluhom daw, jiġifieri jien naf l-istess ministeru, tajb qed nitkellem hekk għaliex il-persuna li suppożijiet kellha sifer fuq xogħol ma setax kum malla, allura qed nagħmel xogħol anke jien hawnhekk. Jiġifieri daw huma l-istess nies pereżempju li ħadu lil-Lira Rosco tkanta fuq ir-raj ma' Claudio Baglioni. Ippersuadew Claudio Baglioni kanta bil-Malti. Jiġifieri ma naħsibx li għandhom x'intenzjonijiet li ma jdaħlux il-Maltin, imma ovvjament għandhom ċertu restrictions. Imma jien ħidu l-films, pereżempju. Għax issa missek tibda tajt ukoll int illi meta jiġi film u Malta jridu bil-forsi daħlu l-artisti Maltin ukoll. Le films, le. Le, ma jkun konsistenti. Le, le, m'għandux jasa. Ma tixa tkun konsistenti. Mhux tal-ed Malti kemm tajba. M'għandux jasa, ma tistax tħallat il-mużika ma' l-industrija tal-films. Għaliex? U għax l-industrija tal-mużika hija kompletament differenti hu. X'inhi differenti, mhux artisti Maltin. Inti mhux biex tiddefendi l-artisti Maltin. Mela se bdew ngħidu tal-films. Meta tiġu hi, qed ikollna artisti Maltin. Ikun hemm artisti Maltin u iva le ma' artisti. Ikun hemm artisti Maltin. Imma le hemm ikun hemm għax ikollhom bżonn xi ikollhom l-ekstra su hekk. Imma qed ngħidu. Pep, din hija kwistjoni ta' kemm inti kemm kapaċi kif fil-bidu timmassimizza dan il-potenzjal. Naħseb tajjeb wieħed jifhem. Kemm hija importanti għall-artist lokali sewwa din l-opportunità. Sewwa, jiġifieri ma naħsibx li hija xi ħaġa tad-dinja l-oħra anke jekk nerġa' nirrepeti fl-ewwel sentejn xi ħaġa li saret, veru li forsi hemm ċertu problemi loġistiċi, imma din hija kwistjoni jekk temmix li hawn talent lokali li ħaqqu jkun parti minn dan l-avveniment. Jew inkella hemmx verament l-input min-naħa tal-organizers biex verament jipprovaw jipromovu talent lokali dik ikollha. Iva, imma ħa ngħidlek pereżempju Ludwig, hawnhekk għandi xi ħaġa li kiteb Ludwig Galia li huwa kantant famuż Malti fuq il-Facebook u se naqra ħielek, ħalli naqra ħielek ħalli għal forsi vera f'Malta jien xi ħadd, però ma nistax ngħid li jien international star, kieku jien star internazzjonali kieku l-MTV stess jgħidu lil Malta biex inkanta. Meta Joseph Calleja kanta fuq il-medja se turaw, sa se huma għax he is a star għal x'iswa li nimponi l-MTV daħlu l-artisti Malti. Fejn il-pride? Dak jieħu għalih, ta? Għallek fejn il-pride tal-artisti? Il-pride jiġi, meta inti għajdu lek huma, mhux tmur tiddefes inti. Min jaħseb li l-artisti anke l-kbar joqogħdu biex ngħidu hekk ċiċċi qiegħda d-dar u jistennew li n-nies jiġu għalihom, ma m'għandux idea kif taħdem din l-industrija. Kulħadd jirsisti għax-xogħol, jiġifieri artisti kbar ikollhom managers, ikollhom producers li jirsistilhom biex jieħdu sehem f'ċertu gigs. Dik hija natura ta' dan il-kunċett. Sewa, jiġifieri jekk taħseb li dawn l-artisti sempliċement qed jistennew xi ħaġa xi ħadd jiġi għalihom, se jrin żball kbir. L-artisti jkollhom nies li jirsistulhom, managers jew producers li jirsistulhom biex jipparteċipaw f'dawn it-tip ta' events. Hija xi ħaġa li tiddependi l-futur ta' l-artisti. Hawnhekk bid-dera qed jirsistu, però qed jgħidu l-lineup titħalla f'idej l-MTV u hemm ukoll logistic problems qed jgħidu. Issa, però inti meta qed tinikdbu dal-affarijiet
U da, da ma jistax ikun li kun hemm lajlu fendi jgħidu daw ġejjin bid-dajsa del biċċa xogħol ma jistax ikun li tkun qed tippalikola proprju li bqgħu jiġu. Ma aħna m'għandniex nagħmlu protesti jew jinna. Tistgħu tagħmlu tagħmlu. Le laqgħa xejn mhux l-intenzjoni. Tistgħu tagħmlu kemm tridu li mhux l-intenzjoni, Pep, mhux l-intenzjoni. Għandna trid nagħmlu protesti. L-intenzjoni hija jekk vera verament kienx hemm input minn naħa tal-organizers konċernati Maltin ipprovawx verament. Jirsistu biex it-talent lokali kun parteċipi f'dan il-kunċert. Ok, nirringrazzjak, Zigmund, diġi ma' hawnhekk fil-panel, għax hawnhekk. Hawnhekk, hawnhekk, spiċċajna, spiċċajna diskutu ma'. Torta dak. Diskutu għal nġibek hawn sir. Mela, mela, għajdinna ġew għajdinna, aqlaħħa. Jiena, jiena, jiena. Di illi isma' hemm 50,000 ruħ il-post poġġini quddiemhom, jien ma nifhimiex jien. Tirizom, hemm 50,000 ruħ li ma ġewx għalija, ġew biex jaraw daw l-erba' stilel, qabadni u poġġini quddiemhom. Imma stenna ġus. Żomm onesti. Żomm. Jien mhux qed ngħidlek dan huma l-aqwa muġġisti fid-dinja mhumiex. Jien mhux qed ngħidlek dan huma l-akbar studjużi fid-dinja, imma dan huma l-iktar nies popolari u ta' suċċess li hemm bħalissa. Żomm. Fejn jidħol il-Malti magħhom dawn? U xejja kostan Malti billi naqbad 40,000 ruħ li again ma ġewx għalija. Ma ġewx għal-Benz Maltin, daw ġew biex jaraw li jidoli taħħom. Exposure personali. Exposure personali. Lewen nisħa ngħidlek, dawk huma flus fenna. Le, mhux il-Benz Maltin m'għandhom bżonn il-Ministru biex idoqqu. Winter Mood, Winter Mood, ġabu 12,000 ruħ qudiemhom ma marux għand il-Ministru. Allura mhumiex tajbin. Ira l-oskol istess. Allura mhumiex tajbin. Mela la, ngħidlek mhumiex tajbin. Min qed ngħidlek qed tinsulta band Maltija billi tajdel isma' awel bajna ruħ ħab poġġi qudiemhom. Ma jafux minn għaddam imma ħab poġġi qudiemhom. Tinsultom int għax inti qed tgħid ġifieri taqbad tinxaħat Malti. Xiġifieri, mela. Jekk hu kapaċi, għaliex le? Joseph Kalleja kapaċi. Wasal Joseph Kalleja. Winter Mood kapaċi. Jiġifieri Joseph Kalleja biss huwa kapaċi. Senna ħajja. Joseph Kalleja wasal grej. Wasal Joseph Kalleja. Kemm il-Joseph Kalleja. Allura. Kien għandu Joseph Kalleja qabel ma kien star il-gvern kien jissussidja. M'għandux x'jaqta, menuta. Jiena ta' xetna, jiena ta' xetna, jiena ta' xetna. Jekk ma jaċċettawlekx Grejs di domanda, jekk jgħidulek le, x'tagħmel? Għax ma tkunx kapaċi tinnegozja. Iva, jien jek ngħid. Jienek ngħid. Għax ma tkunx kapaċi tinnegozja. Wieħed, wieħed waħda waħda. Sigmund, li tirkeb fuq karru ta' ħaddieħor. Jien per eżempju jekk mort nara kunċert per eżempju ta' Robbie Williams barra minn Malta, kellu żewġ supporting acts. Allura b'dassek x'fija ħażin. Tieni ċans. Huma minn huma, le, huma minn huma. Di hija kif taħdem l-industrija. Sewwa qabli minn 80,000 ruħ li kien hemm mal-kunċert ta' Robbie Williams, ma marrux biex jaraw dawk is-supporting acts, imma jkollok 50 mitru li tieni ċans, ġew. Li wara jibqgħu forsi jsegwu dan il-bands. Hekk tibda, issa mhux qed ngħidu li l-artisti lokali aħna sewwa qed inħaltuhom ma' dawn l-artisti li jiġu, imma għandna talent biżejjed biex jekk hemm hija tieni ċans ġew. Jekk hemm il-possibilità, għaliex ma nippruvawx noħolqu għad il-possibilità. U ma ngħidux li qed investu fit-talent lokali. Jiena mhux qed ngħidlek il-Malti mhux tajjeb. L-ewwel ħaġa, l-ewwel ħaġa. U minnu? Set kieku l-MTV, I Love MTV sar l-Ingilterra, kon ngħid l-istess ħaġa, mhux qed jgħid l-Ingilterra poġġi band illi ma jafux. Qudiemhom? Michael. Inti taf l-artisti barra nin jaċċettawx Maltin qabilhom. Mhux ma jaċċettawx ma dawn. Jiena l-ewwel ħaġa jien fl-opinjoni tiegħi li l-argument għax qed iħallas il-Gvern Malti huwa argument żbaljat. Il-Gvern Malti qed iħallas suppost biex jirreklama l-Malta. Jiena personalment
huma flus moħlija biex reklamam. Ġifieri jien li kieku kont jien ma nħallas il-Arof TV biex jiġu. La biex jiġu kanta Lady Gaga u laqgħa biex jiġu kantaw Winter Moods. Forsta. Għax għalija dak il-flus il-Vermalti jista' jinvestihom aħjar fl-industrija tat-turizmu. Punto e basta. L-ewwel argument. Michael, ha' waqf. Ma mhux dak l-argument. Ha' waqf. Nisim minuta, minuta, tawnek ha' waqfek. Għaliex soli qed tajċa ħaġa ma tax l-istatistika. Ħalli ngħid, ħalli ngħid. L-ewwel net, l-istatistika, aħna ċċekkjajna l-istatistika. Min dubdew jiġu Live of MTV mill-2005 sal-2011, in-numru ta' turisti taħt l-24 sena aktar minn irdoppja. Minn 133,000 sar għal tal-anzjani u s-safdaqqa waħda meta dawk il-miljuni ta' nies. Qed jaraw dal-kunċert ta' qabluna qabluna. Mhux biss qabluna ma' Ibiza. Is-sena l-oħra qabluna ma' Ibiza, għamlu survey. Tafu mir-rebaħ Malta. 50% Malta, 40%. Jiġifieri qed jaffettwaw da, mhux billi qed tgħid Mike, qed jaffettwaw da. Qed nuru l-Malta mhux tempju biss, mhux tempji. L-ewwel ħaġa, daw l-affarijiet bil-moda, Ibiza ilha ħafna żmien. U issa saret il-żmien moda. L-argument tiegħek x'inhu tinwieħ. Però l-argument ieħor illi Sigmund qal illi għax aħna għandna għandna nies ta' livell. L-ewwel ħaġa huma jiddeċiedu ta' livell il-Maltin jiddeċiedu jekk mhux ta' livell jew dawk tal-Isle of Them TV li jagħmlu. Huma aktar serju mhux hekk. Aħna gżira ta' 400,000 ruħ. Kemm nistgħu nipproduċu nis tal-livell internazzjonali. Għanna wieħed, tnej, tlieta. Kif jista' jkun? Illi kull sena. Kif jista' jkun? Li kull sena. Ikonna nis differenti Maltin. Ma tal-livell internazzjonali. Għax di! Li hemm livell. Li hemm livell internazzjonali li aħna where do we stand? It-tieni, jiġifieri kif se mmorru hemmhekk? Jiġifieri niddettaw l-aġenda tal-MTV, it-stella għax issed ħafna. It-tielet, in-nies, il-fans, għal minn ġew. Forse mhumiex komdi bina. Jiena waħda mhix. Ma kif kienu komdi fl-ewwel sentejn? Ngħidlek għax kien hemm triq. Issa stajt il-verità Sigmund. Iviva, Sigmund, ħansa tik domanda. Però kun onesti sa mela risposta mela.
Mela, qabel kellna tliet acts u konna nagħmlu band Malti. Issa għandna erba acts. Kieku saqs il-Maltin, xi preferu? Erba acts ta' erba mhux Maltin? Jew tlieta ta' mhux Maltin u wieħed ta' Malti. Xi għażlu? Xi għażlu, għax inti l-Malti tista' talhom fejn trid. Żom, qed ninsew ħaġa ta' illi daw biex ta' opportunità. Iċċekkjajt jien l-Amerika 200-300 dollaru biex tmur tara wieħed minn dawn il-kantanti. U aħna nġibuhom hawn. 50,000 ruħ b'xejn ta'. Mhija ħaġa tajba di, għal min ma jridx isir, ma jista' mhux qatt jista' jmur jara. Issa jien ngħidli, ngħidli, alright, inti kont qed tgħid, kien hemm tliet acts, issa hu erba' acts. X'differenza tagħmel kun hemm ħames acts? Dawra kollox 20 minuta kull ma jagħmlu kull wieħed ta' mhux konsers sieħ ta'. 20 minuta kull wieħed. Xija ħażin daqshekk. Il-Ministru qed jgħid li l-lineup jagħtilhom l-Isle of MTV dak li. Mela wara l-ewwel tliet snin. Mela wara l-ewwel tliet snin bidlu l-kuntratt. Tajjeb għax l-ewwel tliet snin kien hemm id-dritt. Żidu latti qed ngħidha Grace li ngħidha. Ma għax żidu latti għax bħalma qals. Għabel kienu b-batoħra, b-batoħra għrej. Daw il-bands Maltin li kienu jidru fuq il-fotos. Meta jittrasmettu il-konċert fuq l-MTV. Jaqtaw, u barra. Allura ta' me sens, ħanajdlek. Ġifiri veru, ġifiri veru, biex jumilja. Ħanajdilkom, imma l-idea oriġinali kienet. L-idea oriġinali. L-idea oriġinali tal-ministru kienet. U minnu ministru? Minn kien? Frasi sa' minn kien? Kien, ta' jieb l-idea tijaw kienet. Mux inti suġġerejt. Le, mux jina, zgulli le. Zgulli le. Mela ħallas 300 u ma nafx kemm il-1000 Malti għal serata. Jiena mhux qed ngħid tagħmlux l-Isle of MTV, jiena qed ngħid. Ipprepara act waħda, waħda. Investi f'dik l-act għal sena. Imma wara sena għati ċans exposure bħal l-Isle of MTV ma tistax tagħti. Mal-Malti. Kun tajba qed tinnegozja inti għax mur tgħidilhom. Jew turuha di. Jew kellha kompli. Jew tiġu. U t-tellef! U t-tellef! It-tellef! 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 Għal-Isle of MTV. Ma jerġawċu ġu Malta u nispiċċaw ma nistawx naraw artisti internazzjonali minħabba l-artisti Maltin li narawhom kullimkien. Aktar qed jimbuttawni l-artisti Maltin. U komment fuq Facebook jgħidlek, jien fil-mużika ma nifhimx nismagħha biss, imma fjuri fil-kantina jien x'fuq jistgħu. Għaliex ma torganizzawx kunċert intom il-Maltin li intom daqshekk entużjasti bħalma kien rock bass fi żmien. Dak mhix xejn kien joħolqu Festival Malti għal Maltin. Imma l-fejn MTV biex turu xtafu, mela ser nibqgħu nilagħu biex xi ħadd jagħtina ċans għax għandhom Palku TV. Gruppi u kantanti tajbin jinġabru u jibrillaw meta tarhom. Okej, mel, yes, Sigmen. L-ewwel qed jiena ma naqbilx ma' Grace li tgħidilhom, isma' jew hekk jew inkella tilqulhom, jien mhux dik il-kwistjoni. Jien qed ngħid jekk kienx hemm verament input minn naħa ta' min qed jiddilja magħhom daw in-nies biex jipprova jagħti din l-opportunità lill-Maltin. Daqshekk naħseb jien ma fiha xejn ħażin. Sewwa issa
jekk daw mill-MTV minnaħa tagħhom jogġezzjonaw, alright, imma li naqas kunu provajna. L-MTV pereżempju m'għandhomx oġġezzjoni biex ikun hemm organizer ma l-MTV ma jieħdux sip l-stage, ma jieħdux sip is-sound, ma jieħdux sip id-dawl, ma jieħdux sip il-loġistika, hija kwestjoni ta' dealing. Sewwa, jiġifieri l-MTV m'għandhomx oġġezzjoni, oġġezzjoni biex ikun hemm Maltin jieħdu ħsieb dawn l-affarijiet. Inti pereżempju saqsik xi ħaġa, ippermettili. Jekk inti hawn persuna li jista' jipprovdi stage Malti, u jew inkella kontrattur barrani, x'ti preferi li jaqla' flus Malti jew li jaqla' flus barrani? Jiena nagħmel nipprova nagħmel kontrattur Malti naturalment. Però għax ikun tajjeb, eh? Jiena jiġifieri jiena ngħid ħaġa fuqi. Jiena niekol ħafna mill-affarijiet li jipproduċu Malta. Malti, per eżempju, aġin, joġobni l-aġin Malti. Imma x'tajjeb mhux għax Malti, dil-mentalità illi nagħmlu għax Malti. Imma mbagħad il-mentalità li aħna nħossuna inferjuri. Ngħidek ikoll il-Malti. Għalet hija l-ikbar crowd eċetera. Meta ġiet l-ewwel darba f'Malta Lady Gaga, għatawa mill-kunċert li Lady Gaga, Live of MTV. X'kienet għadha tibda upcoming u għatawa. Jiġifieri, x'i nagħmlu għal l-argument? Le ta' Lady Gaga ta' tawiex. Inkella Grace Borch qed tidilkom. Ewejja sa, mhux ta' tgħid Grace. Imma Grace Borch qed tgħid hekk, mhux qed tgħid hekk. Għandhom hekk ma tiġux iktar. Le, għax wiss nistem. Le, jiena ħa ngħid. Inti hemmhekk meta qed tgħidilhom tiġux aktar, qed ngħid. Jiena ħa ngħid, jiena qed ngħid, jiena ħa ngħid. Ipprova xi tpoġġi l-klim ġoħra. Le, x'għedt inti? Għallek mill-impoġġi, meta qed tinpoġġi xejn. X'għadek kemm għattaw, sema f'dan niskolla. Smajtu hemm ma smajtu wix. Allo smaħħom il-flus. Jiena qed inħallas il-flus. Niddilja jiena. Ekem edha tajba tiġux is-sija tiġbrin tejn. Mela dam għandu ġej ċej dal-dal. Le, mhux hekk qed ngħid. Mhux dik l-argument. Mhux dak l-argument. L-iskop tagħha din. L-iskop tagħha issa n-argumentaw xi darba oħra jekkux effettiva jew le dan argument ieħor. L-iskop ta' da l-gvern jissussidja biex jirreklama Malta barra minn Malta. U biex jaraw dan ta' Malti. Ma xi għadin billi timmassimizza l-potenzjal tagħha li potenzjali. Potenzjali. Tkellem għall-artisti. L-artisti. L-artisti. Qed titkellmu kollha f'dak. Qed tgħid intu dak li qal John. John. Joe. Illi jaf illi hemm folla ta' 50,000 sejra tara l-barrani, eżguri, mur-emmiri. Mela,
Grace, Grace, Meta niġu biex nazlu ħel dal-artist. Dikiva, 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 aħna nirringrazzjaw il-bambin illi di diskussjoni saret bil-Malti, ma jmux jtelawna tal-ajlom MTV. Infakrukom illi di l-sena l-line-up, sajjena Dawsen ħawa domna se. Mela, Will I Am, Florida, Nelly Furtado, u KC. U biex kollu tafu għet jajdu li fud nejja. Mela, però, jina għatma mort u għet nitħajjar imur. Grazie għal dik il-diskussjoni, għal-zidu l-udjenza. Għax għad mid-dera jkun hemm vera bażi, li mortin. Jkun hemm bassa, vera, ġi li mort. Mela, jino Michael Falk, so se nkunu hemm. Oddim, oddim, meċi oddim. Li għamlu tafsiġu oddim. Ok. Mela, meta? 26 ta' ġunju fuq il-fosos. Darba ħra kien hemm 50,000, li darba tkun hemm 60,000. U jien u jien. Ingrazzjakom, il-lejli tajjeb, ċaw, grazzi.